Grazzi, Sur President. Fil-fat, ftit tal-ġranet illu, il-gvern ta' pajizna rressa u għoddimna numru 28. Għabbozz li permess tijaw jgħati proponi li jemenda l-kodiċi kriminali. Fil-fat, f'dan l abbozz għanna miktub ek u għawni kvota. L-għanijiet u raġinijiet ta' dan l tal-Iġi u ma jiprovdu kjarifika dwar il-parametri fil-kodiċi kriminali kapitlu d-disa' li għandhom japplikaw għal ċirkostanzi ta' neċessita fejn ikun meħtieġ intervent mediku biex tkun protetta l-ħajja u s saħħa ta' mara ila li tkun qiegħda bati minn komplikazzjoni medika. L-emenda tgħidelna li minnu fih wara l-artiklu 243 a tal-kodiċi għandu jidħol l-artiklu ġdid li jgħid hekk. 243 b ma tkun twettaq l-ebda rejat taħt l-artiklu 241 fil-brekets 2, jew l-artiklu 243 ma t-terminazzjoni ta' t-għala rizulta minn intervent mediku mamul bilan li tkun protetta s-saxħa ta' marat ila li tkun edha d-bati minn komplikazzjoni medika li tkun testat edha ħajjita friskju inkella saxħita f-periklu gravi. Għanna bot tal-liġi li fuq issa il-na minn diversi, minn kontra, minn favur, li ftit jewis jaffet għal-diversi minna, għabbot li kolliniet għasir ħafna, għabbot li pratikament fiħ sentenza wahda bis, kif għankat kellim tiktar kmini, għabbot li jek naqrawx għetjiet ifisser xaġa wahda. U dini jgħat jieġi propost li l-abort jitħol f-pajjizna. Nafu li kolliniet li naddu minn din il-kamra ikoll l effett taħħa fuq din il-soċieta. Ikkunem liġiet li kollom effett dirett, oħrajn uh ikollom effett indirett, però ikollom effett fuq kull wieħed u waħda minna, fuq il-familjari tagħna, fuq il-ħbib tagħna. Dan huwa tal ta' liġi li xi ftit jew wisq b'mod dirett. Qegħdin nitkellmu dwar il-possibilità li netterminaw il-ħajja ta' tarbija. Bħal membri parlamentari għandna d-dover biex naraw sar ikun l-effett ta', ta tal liġi. Rridu naraw l-effett fuq l-individwi kif ukoll fuq is-soċjetà li il koll kemm aħna f'din il-kamra nirrappreżentaw. Iridu naraw ukoll jekk dik il-liġi nkunu ser sitwazzjonijiet li bihom flok niċċaraw il-pożizzjoni nkunu qegħdin nikkomplikawha iżjed minn jew nkella noħolqu ambigwità u għam nistaqsi jekk dan isirx apposta. Il-gvern qed li permezz ta' dan l ser kolna għafas legali biex jassigura li l-ebda tabib u lebda mara ma jkolla għalfejn jaffaċċjaw proċeduri legali kontrijom. U dnub jħasra li fdan la bots fl-ebda ħin u għaw fl-ebda ħin nerġanejt ma nitkelmu dwar it tarbija li tkun edha fil-ġuf. fuq kif nistaw nipruvaw insalvaw li l-istess tarbija. Idun zomnu f-mohna ħin u f moment li tarbija fġuf, għal-kem maħndiġ vuċi, ija u ħajja u mana. Fl-labbot, perro, nsib dawn il-klim, terminazzjoni ta' tqala. Nistaqsi għal-amkin ma' s-referenza lejn it tarbija tarbija ħajja fil-ġuf ta' omma, izda li maħndiġ leħen. Ma' t l il-ħajja tal jedem rridu nkunu ferm attenti xinkunu edin n-wetqu. U mod partikolari, ma ta' il bniedem, ikun għadu, jawada, tarbija u vġuflom. U għallura, bla' vuċi. U dimirna lkoll il na' li xejn ma' jgħati l-ok għal-abus. Ma ta' grupp parlamentari ta' għana diskuta l-abot li għana għoddimna, rridna' n'kunu ċerti fuq t punti principali. L-ewel, natu protezzjoni l-lomijiet. It-tieni, natu protezzjoni l-tobba u l professjonisti involuti u t-tielet natu protezzjoni l-tarbija jew it-trabi li jkunu għadhom fil-ġuf ta' ommom. Issa kif maruf, f'Malta bħal fil-kumplament tad-dinja minn żmien għal żmien jinqgħu sitwazzjonijiet fejn il-professjonisti jaffaċċjaw momenti diffiċli. Mhux biss waqt it-twelid, inkella waqt it-tqala, però anke f'diversi okkażjonijiet oħra. U fatt magħruf li għalkemm mhux xi komuni ikun hemm sitwazzjonijiet fej waqt li mara tkun edha txor t il tarbija il-ħajja tal-mara il tkun edha f-periklu. Kul-ħajja i-wahda importanti. Kem dik tal-lum, ta kif u dik t tarbija fil-ġuf. Kif għedin l lum waqt l-intervent li jistaw ikunu neċessarji, ridu koll jittihdu l-passi kol, kol neċessarji, biex ikunu salvati kem l-lum, kif u koll t tarbija Għal-snin twal ma kienem lebda kasta om, l-tri fetħajja tafdanu ċirkostanzi, u l-għas me kene professjonist li ġemresta il-orti fiċ-ċirkostanzi partikolari u uniċi ma tal-ħajja tal-mara tkun f-periklu u għallura il-professjonisti jiddeċiedu diġi terminata il-ħajja tal-tarbija. Din situazzjoni sitwazzjoni ferm il-bot min dak li għetjejt la bot tal iġi li għanna il-lum. Ma naċċetta naċċettaw xittri għaktar faċli li tista taċċanz li xie individu li tem ħajja tal-tarbija anka jek il-ħajja tal omm ma tkunx edha f'periklu. Sallum, f'dan iċ-ċirkostanzi ma kellna l-ebda om u l-ebda professjonist li tieħdu passi kontrihom għaliex kienu parteċipi fit-tmiem tal-ħajja tat-tarbija. U dan għal il-professjonist nemmen li jassigura li t-tmiem tal-ħajja tal tarbija issir biss ma tal-ħajja tal tkun verament fil-periklu tal-mewt. U l ebda raġuni oħra. Il-gvern il-lum għetjiet li dan kollu ma jfisser xejn. Il-gvern għetjiet li danu irrelevanti, Għalli sa jissa liġi li fil-fat għada t-permet t kontra l jew kontra l-professjonist. Inkella kontra t-nejn ma t-tarbija fil-ġuf t-spicċa t-tlef Il-gvern għetjiet li li t-liġi l-permet staħħa sigura li ma jkun jistaw jittijħdu l passi kontra ħatt. Ma bħal dawn, il-veru tifsira ta' kull kelma li jkunem miktuba jew kella li ma tkunx miktuba u għallura nisa. Sfortunatament, fl-abbozz li għanna għoddimna, mi għetna ta' l importanza li t-tarbija fil-ġuf ta' omma. L-għetna t il-bżon li kemm jista' jkun t tarbija għanta tiġi salvata u koll. Min barra ek, fil-għet li bil-klim il-għvern għet li jil-liġi maħsuba biex jissalva l fil-fat l-istess abbot li għanna għoddimna imur ferm il-bot minnek. L-abbot ma jgħafx biex jiproteġi l-ħajja tal-mara li tkun eħda ġor il-tarbija. Ma tu dawn l-axar jim, l-axar ġimat, l-axar xur, smajna kemm darba il-kelma abort abbinata. U għamaruf sew li s tal abort u wieħed delikat ferm. U u kol li minn zmin għal zmin il-sugġet jitqan għal ġewa pajizna il-verita i wahda. Dan il-gvern ma għandu l-lebda mandat biex id-daħħal l-abort f-pajjizna. li programma elettoral tal-partijt Laburista ma sajna narraw li il-gvern ser kun għed-daħħal l-abort f Induru kem induru ma dan l il-verita i wahda. Da li jek dan -li -ed l-abort tal liġi ser jieġi approvat, ser jieġi introdot minn din il-kamra, dan sorek għed-fisser il-li ser jinkunu għedin introduċu l-abort f'pajjiżna ser konna l possibilità li nitterminaw il-ħajja ta' tarbija qabel ma' din tkun twildet. Kemm il-Partit Laburista kif ukoll il-Partit Nazzjonalista qabel l ħal ġenerali stqarrew li huma kontra l-abort. L-Oppożizzjoni La għadha temmen dan. B'mod unanimu il kwal kemm aħna aħna kontra l-abort, aħna favur il-ħajja. U għalhekk ma nistgħu qatt nivvutaw favur li emenda li qiegħed jipproponi dan il-Gvern. Aħna ma ġejniex eletti f'dan il-Parlament biex immorru kontra dak li wedna l poplu Malti u għawċi. Minna ħal oħra l-Gvern qiegħed jagħmel juten fuq din il-pożizzjoni. U dimna għandna li iva hija tintroduċi l-abort f'pajjiżna. Dan kontrarjament għal dak li għal il-Prim Ministru Matul ix-xhur li għaddew kispiega spjega tant tajjeb il-kollega l-Onervori Kerol Akwerini Akwalina. F'moment minnhom fil-fatti u qal Fejn il-Prim-Ministru kol għal li huwa kontra la bord f'kull ċirkostanza, pero huwa l-istess Prim-Ministru li issa jirri biddel il-liġi da' pajizna biex propju id-daħħal la bord. is minn jargumenta li l-mara għanda dritt li tagħmel li trid bġisima. U dan minjaw id-domanda ta' safejn ser t-permetti t ta' t-għala il-liġi li għanna għoddimna. Rridu naraw li il-liġi fil-fat t beraħ bieb għall-abbus minn dawk li jkunu rridu jtemmu għala. Ibrasmajna smajna u koll il-Prim Ministru jiejt miskin u minn dak li fil-fat jabbuza minn din il-liġi. Il-verita i li ftit u jħet jistaj li ma jkunxem xem abbus minn din il-liġi. Nemmen li Prim Ministru u konxju talima bibbin edin bla blabbots li għanna u d-dimna ekdan jibqa kifinu. Nemma li l-problema edha fil-fat li l-liġi ser tkun edha t-permetti t-mim ta' t-għala mux bis ma ta' jkunem periklu ċar għal-ħajat għal-mara, għal il l-liġi t-permetti ferm iktar minnek. U għaw nerġa nistaqsi, sa' fejn nistaw naslu permetz ta' din il liġi Għal-dan il-għan jek veru l-gvern u kontra t tal abort u jek għahna smajna iktar kmin l-lumf din l-kamera li din l lemenda i verament favur il-ħajja, Il-gvern għandu jara li f'pajizna jikonna liġi li jiva ta' protezzjoni l-lom u l-proprasjonisti fil każi li semmejna, pero u koll ta' t-protezzjoni l-tarbija fil-ġuf. fil istessin n siguraw l lak li verament nemm li manduxi seħ u ċeja l-abort jibqaċar li manduxi kum parti mill liġijiet t-għana. Għal-xejnejdu li għahna kontra l-abort, mbatt namlu liġijiet jew għamend ta' liġijiet li jagħmlu faċli biex l-abort ikun daħal fil-seħ ma nistax nifem kif dan il-parlament minn banda jaddi liġijiet biex jien iktar nisa ikollom l kif il-fat għamilna ftit tal-ġemat illu imbat namlu iktar faċli l noqtlu it-trabi fil-ġuf. Ejjew naraw li jek aħna verament favur il-ħajja l-emenda għal-liġi tkun wahda li verament t-refletti dan. Ejjew ma niftħuġ bibbin għal-dak li ma li liġrif pajizna. Għanna naraw li njħdub s l-messag li għadde n-numru ta' esperti u n-numru ta' akademici. Sti tal jimilu fejn propju publika u paper fuq dan il-sujġet li t-kelmu. Għamlu dan biex fil-fat jemnu fil-dritt tal-ħajja u għallura nemmen li għanna natu kasom. L-emenda kif proposta me l-esperti t-neħk il-possibilta li kuna hemm ta' din l-istess emenda. Kif għamma referenza u kolfta tal-minitu l-lu l-nerifa l-Rebert numru ta' diet u kol u u pozizjoni ta' xom dwar dan. Ejjew natu għom widem. Insarra ħras l-kull wieħed li għet segwina. Għal-Partit Nazjonalista kemm il-mart fiziku kif ukoll il-mart mentali u mart li għahna natuħ importanza kbira. F'din il-Kamra kien għawmin tal-impressjoni li l-mart mentali mhux importanti għalina il-membri tal-oppozizjoni. Dan mhux minnu. Minnaħa l-oħra nfakkar li l-gvern fl-isper il-ġdid psikjatriku li għadu bisweda li saret s U skont il-budget ġi prezentat u dimna f tittal ġematilu situazzjon jider l-din ħatibqa l-istess. Rijtun nkunu ċerti li l-emenda li għanna u ma t-wassalx għal-terminazzjoni tal-ħajja ta' tarbija Meta din tista tiġi evitata min għandu diffikultajiet jittasakha mentali għandu bżon il-kura. Il-soluzzjoni miex li tinqata tarbija fil-ġuf, il-soluzzjoni i li l-lom tinqata il-kura li jem bżon. Zgur li il-soluzzjoni miċ noqtu l-tarbija. Naħla bdak li propju dikjara Claudio Grek fil-2019. Tant il-ħajja jimprezzabli li dritt għal-ħajja u għasoprem. Speċjalment il-ħajja ta' tarbija innoċenti fil-ġuf ta' omma u l dritt li ġi ma jistaqat ġustifika jow jippermetti l-qtil ta' dik il-tarbija. Klimi bes, li jena naqbel mijaw. Danu moment fejn il popolizmu irrit jispiċa. L-oppozizjoni kienet u għada favur il-ħajja, mil-konċepement sal-akħar nifs. L-oppozizjoni ser tibqa tkun fuq u biex t-mesċi li ġijiet li jiproteġi il-ħajja. Ejjew naġiċu fuq dak li sawa. Eja, n deċidu fuq dak il-ju għas Eja, unkunu poplu li verament jipromovi il-ħajja. Li verament jippermettiw kol il-ħajja ta' kol persona. Il-ħajja tal-professjonist, il-ħajja tal-om, kifu kol il-ħajja tat tarbija fil-ġuf. Eja, unkunu poplu li verament jimportana min xurxin. Alek, jiena, ħuk għadan vota kontra bot tal-liġi kif ġi prezentat u